Justin James Grima ta' 24 sena minn Ħaltarxin inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti jaffaċċja 12 il-akkuża fosthom b'attentat ta' ferita gravi fuq żewġ uffiċjali tal-pulizija. Il-każ seħħ is-sibt wara nofsinhar meta l-akkużat allegatament ipprova jsuq għal fuq żewġ uffiċjali mis-sezzjoni ta' traffiku fi triq il-kbira San Giuseppe il-Ħamrun bil-konsegwenza li laqat mutur tal-pulizija. L-akkużat li qal li jaħdem bħala sprayer wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Fil-qorti l-Ispettur Pier Guido Saliba għal kif surġent tal-Pulizija ta' Traffiku innota vettura ta' tip Mitsubishi Shogun biħġiġ skur u waqqafa u qal lill-akkużat biex isegwih sal-garaxx tal-Pulizija. Saliba spjega li f'daqqa waħda l-akkużat ħa direzzjoni oħra u niżżel il-passiġġieri mill-karozza hemmhekk beda jsuq fid-direzzjoni opposta. L-Ispettur Saliba kompla jispjega li meta Grima rrifjuta li jitfil karozza l-uffiċjal tal-Pulizija prova jitfil vetturu stess, madankollu l-akkużat allegatament ħataf idejn is-surġent u qallu "Kuġinuwi diġà tajjar wieħed minn tagħkom, jien mhux se niddejja intajjar tnejn." L-Ispettur Saliba qal li x'ħin għalhekk l-akkużat ipprova jsuq għal fuq l-uffiċjali tal-Pulizija bil-konsegwenza li laqat mutur. Minnu fih ta' ordni biex isir l-arrest u jittieħed id-depow tal-Pulizija. Fil-għaxija fil-lokab tal-Pulizija l-akkużat allegatament ipprova iweġġa lilu nnifsu. One News u informat li l-akkużat jiġi l-kuġin tal-Liam De Bono iż-żagħżugħ li jinsab akkużat bl-attentat taqtil tas-surġent Simon Xkembri meta f'Mejju li għadda allegatament tajru b'karozza u kaxkru għal 400 metru. Id-diviża immexxija mill-avukati Amadeus Kakija u Franco De Bono qalet li l-akkużat u preżunt innoċenti u għalhekk għandu jingħata dritt għal ħelsien mill-arrest. L-Ispettur Matthew Gallia mill-Assa tal-Ħamrun oġġezzjona t-talba tal-ħelsien mill-arrest minħabba il-gravità tal-każ għal fatt li l-akkużat għandu akkużi simili mal-Pulizija minħabba li hu riċediv u minħabba xhieda pajżana. Fil-waqt li l-Ispettur Pier Guido Saliba argumenta li minkejja li l-fedina tal-imputat mhix ikkulurita bħal ta' xi kriminal, xorta waħda l-affarijiet jidhru li qed jeskalaw. Dan fil-waqt li qal li għandu jintbagħat messaġġ li wieħed irid jobdi l-ordnijiet tal-Pulizija. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Simon Grek ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest. Intantu wara li ħareġ mill-awla l-akkużat għala kommozzjoni sħiħa fil-kuruturi tant li l-Pulizija kellhom jikkalmaw is-sitwazzjoni li eskalat. Fost ħafna qajjat u storbju Grima beda jgħid li ma jridx imur il-ħabs u aħjar imut. Fil-fatt dak il-ħin allegatament ipprova jifga lilu nnifsu bil-Pulizija timmanetjah. Persuni qrib l-akkużat li kienu preżenti l-qorti allegatament għeddew lill-Pulizija tant li l-Maġistrat kellha tiġi eskortata mill-Pulizija. Justin James Grima ġie akkużat ukoll li mobdix l-ordnijiet tal-Pulizija li saq b'mod perikolus li kellu passiġġieri iktar minn kemm suppost fil-vettura li għeddet uffiċjali pubbliċi li għamel ħsarat fuq proprjetà tal-Gvern li kiser il-paċi pubblika fid-depow tal-Pulizija u kif ukoll li hu riċediv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.